Alla tagħna, isma' t-talb tagħna, eħlesejna wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna, permezz tiegħek jilqa' talbna Ġesu li twilet minnek u sar bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erweħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna, bħalma aħna naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna, permezz tiegħek jilqa' talbna Ġesu li twilet minnek u sar bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erweħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu tella s-sema. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna, bħalma aħna naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti omna, permezz tiegħek jilqa' talbna Ġesu li twilet minnek u sar bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erweħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missirna li jinti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna, bħal maħna naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti omna, permezz tiegħek jilqa' talbna, Ġesu li twilet minnek u sar bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erweħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba' misteru tal-glorja, meta Sidna Marija ġiet imtella is-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missirna li jinti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna, bħal maħna naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin,
issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna, permezz tiegħek jilqa' talbna Ġesu li twilet minnek u sar bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna d-dubitna, ħarisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erweħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru tal-glorja. Meta Sitna Marija ġiet inkurunata minn Trinità Qaddisa bħala sultana tas-sema u tal-art. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubitna, bħal maħna naħfru lil minuħa għati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina,
ħajja ħlewwa u tamatana slim għalik. Lilek inajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek li tnedu, aħna u nikpu nolfqu f'dan il-witta dmu. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o Pija, o Ħelwa, Verġini Marija. Itlob għalina qaddisom Malla biex ikun jistħoqilna dak li wetna Kristu. skont il-fema tal-Papa. Missirna li jinti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħal maħna naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għall-irwieħ tal-Purgatorju. Missirna li jinti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħal maħna naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana ammen. Għattihom u mulej il-misrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistrieħu fis-slim. Ammen. Għattihom u mulej il-misrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistrieħu fis-slim. Ammen. Għattihom u mulej il-misrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistrieħu fis-slim. Ammen. Verġni qabel it-twelid. Alla, itlob għalina. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana ammen. Verġni fit-twelid. Alla, itlob għalina. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana ammen. Verġni wara twelid. Alla, itlob għalina. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Litanija tal-Madonna, mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu wilqa it-talb tagħna, Missier Eternalla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddis Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza Verġni tal-Verġni, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-Grazzja tal-Alla, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om u Verġni, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tisħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-pariri tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, Verġni kollok aqal, itlob għalina, Verġni li tistħoq kull qima, itlob għalina, Verġni li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, Verġni kollok seta, itlob għalina, Verġni kollok ħnina, itlob għalina, Verġni dejjem marbuta malla, itlob għalina, Mera tal-Qdusija, itlob għalina, Tron tal-erf, itlob għalina, Bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, Amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, Amara ta' kull grazzja, itlob għalina, Amara ta' kull tiba, itlob għalina, Warda mistika, itlob għalina, Torri ta' David, itlob għalina, Torri tal-Lavorju, itlob għalina, Dar ta' Deb, itlob għalina, Arka tar-Rab tal-ġdida, itlob għalina, Bib tas-sema, itlob għalina, Kewba ta' filgħodu, itlob għalina, Saħħa tal-morda, itlob għalina, Ken tal-midimbin, itlob għalina, Faraġġ tal-imniktin, itlob għalina,
għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġini, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, nitolbu. O Alla, int li ritt li ma tħabbira tal-anġlu li bentijak isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni mqazza Marija, għatina nitolbuk lilna li nistqarruha u malla li nkunu mejjuna mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Amen.